Aħna nħossu li din id-deċiżjoni hija diskriminazzjoni kontra il-lingwa Maltija. Din kienet ir-reazzjoni li għadda ma' News il-kap eżekuttiv tal-Malta Broadcasting Services, il-PBS, Kit Ketkuti ftit sigħat wara li l-organizzatriċi tal-Eurovision, il-European Broadcasting Union l-EBU, iċċensurat il-kanzunetta Maltija Kant ta' Mirjana Conte mill-festival ta' din is-sena li se jkun qed jittella f'Mejju li ġej f'Basel l-Iżvizzera. Ketkuti spjega li tlieta fil-għaxija ġew notifikati li l-kelma Kant li hi kelma Maltija ma tistax tintuża fil-festival famuż. Tieħed deċiżjoni li fuq l-ilment li jresqu l-BBC fuq il-kelma Kant ma tistax tintuża għax fonetikament għandha sinifikat ieħor fl-Ingliż. Ġifieri aħna nħossu bħalissa li din hija qed tiġi ċensurata kelma Maltija li allura nħossuha parti diskriminatorja. B'reazzjoni għad-deċiżjoni tal-IBU, il-kantanta Mirjana Conte wkoll esprimiet id-disappunt tagħha fuq il-medja soċjali u tenniet li ħadet din l-aħbar propju waqt il-ġbit tal-video mużikali. Mirjana assigurat li segwaċ li se tkompli tiffoka fuq l-esperjenza tagħha fil-Eurovision u se tirrappreżenta lil Malta bl-aqwa mod possibbli. Fil-fatt il-kap eżekuttiv tal-PBS tenna li l-preparamenti u teħid tal-filmati għadhom għaddejjin. Għalli bħalissa tiresqu l-appelli tagħhom skont ir-regolamenti tal-istess IBU biex id-diska tibqa' dik li nisħab u effettivament rebħu fil-konkors f'Malta. Qed nitkellmu mat-tim artistiku u mal-artista nnifisha u anke mal-kittiba tal-kanzunetta naraw x'nistgħu noħorġu bħala soluzzjonijiet biex inħallu il-kanzunetta kemm jista' jkun fl-istat li kulħadd raw kulħadd semaħħa li bija qirebħet il-Festival ta' Malta. Barra minn daw għaddejjin ukoll diskussjonijiet mal-European Broadcasting Union fejn irresqu l-każijiet tagħna u naraw minn hemmhekk x'deċiżjoni finali li tkun ittieħdet.